Monsignor Michela Zoppardi, magħruf bħala l-fundatur tad-Dar tal-Providenza, twilet il-Belt Valletta fl-10 ta' frar tal-1910, l-ewwel fost minn aħwa. Wara l-ispeċjalistudji tiegħu fil-liċeo, daħal l-università biex jistudja ħalli jsir avukat. Iżda wara 4 snin li kien ilu jistudja l-liġi, għaraf li l-mulej kien qiegħed isejjaħlu biex isir saċerdot, u għalhekk telaq l-istudji tal-liġi u mar jistudja Ruma fl-Università Gregoriana, minn fejn ħal baċċellerat fit-teoloġija. Dun Mikiel ġie ordnat saċerdot fit-22 ta' Diċembru 1934 fl-età ta' 24 sena mill-isqof Mauro Caruana. L-ewwel ħidma tiegħu kienet dik ta' prefett tal-istudji fis-Seminarju tal-Furjana. Iżda 6 snin wara daħal mal-gvern jallem ir-reliġjon fil-liċeo u wara inħatar direttur spiritwali distrettwali. Imbagħad sar spettur tal-edukazzjoni reliġjuża fl-Iskejjel, kariga li baqa' jżomm għal ħafna snin. Sakemm dam f'din il-kariga fost ħidmiet oħra, kien ukoll jgħallem il-katechetika fil-kulleġġ tal-Għalliema f'Tal-Virtu u f'Tal-Ġorni. Kif koll, kull nhar ta' ġimgħa kien jagħmel l-ispjega tal-Vanġelu minn fuq Rediffusion, għat-tfal tal-Iskejjel ta' Malta u Għawdex. Minkejja din il-ħidma tiegħu fil-kamp edukattiv, Dun Mikiel kien jiddedika ħafna mill-ħin tiegħu fl-Azzjoni Kattolika. Qabel ma mar jistudja Ruma, kien membru attiv ta' Ċirkolo Ġuventù Kattolika tal-Belt, li dak iż-żmien kien immexxi mill-magħruf Monsinjur Enrico D'Andria. Għalhekk meta kien qed jistudja Ruma, huwa kellu diversi laqgħat ma' dirigenti tal-Azzjoni Kattolika Taljana li minn għandhom kiseb tarif dwar kif kienet titmexxa l-Azzjoni Kattolika fl-Italja. Mhux ta' bxejn li wara li sar assistent Eglesjastiku Ġenerali tal-Azzjoni Kattolika wara Monsinjur Albert Pantelleresco huwa nxteħed bruħu b'ġismu biex isaħħaħ, jorganizza u jxerret l-Azzjoni Kattolika fil-parroċċi kollha ta' Malta u Għawdex. Fil-fatt kienu li ġaba l-Azzjoni Kattolika mill-fdalijiet u l-ħerba li ħallit warajha it-tieni gwerra dinija f'pajjiżna. U wara l-kungress li organizza bħal Qormi fl-1943 li huwa sejjaħlu l-miraklu tal-Qawmien, irnexxielu jagħmel minn din l-għaqda matul is-snin itwal li dam jaħdem fiha forza qawwija tal-lajċi mħeġġa bi-spirtu ta' apostolat, bimħabba kbira lejn Alla u lejn il-Knisja u bi-spirtu ta' servizz għall-proxmu. Monsinjur Zoppardi kien tab il-ħaq mexxej karizmatiku, limoni bil-kelma mimlija ħeġġa u entużjażmu kien ikaxka lill-bosta mill-membri biex imeddu idejhom għax-xogħol u l-ħidma li kienet tafdalhom l-Azzjoni Kattolika. Mhux biss irnexxielu jwaqqaf ċirkoli tal-Azzjoni Kattolika tal-irġiel, tan-nisa, tax-xebbiet, tal-ġuventur u tat-tfal fil-parroċċi kollha, iżda wkoll ħoloq tant inizjattivi ġodda favur l-emigranti, l-istampa t-tajba, l-assistenza soċjali, l-Għalliema, il-professjonisti, l-istudenti, il-morda u l-persuni bi bżonnijiet speċjali. Kien propju bis-saħħa tal-Kummissjoni ħidma għall-morda u l-persuni b'diżabilità fi ħdan l-Azzjoni Kattolika li blajnuna tal-Providenza seta' jidħol għall-proġett li jibni l-ewwel residenza f'Malta tal-persuni b'diżabilità li dak iż-żmien ħafna minnhom kienu jinżammu id-dar b'xi ħut minnhom litteralment moħbija minn kulħadd. Kien dan is-saċerdot li blajnuna tal-Azzjoni Kattolika rnexxielu jibdel rest camp li kien jintuża min-nejf Ingliża u li kien ingħata l-Azzjoni Kattolika biex tużah bħala summer camp għat-tfal f'kumpless ta' 3 vilel sbieħ u komdi. Monsinjur Zoppardi waqqaf id-Dar tal-Providenza fl-1965 bilan li toffri ambjent ta' familja lil diversi persuni b'diżabilità li għal xi raġuni jew oħra ma kienx possibbli għalihom li jibqgħu jgħixu mal-familja naturali tagħhom. Illum id-Dar tal-Providenza tixbor fija 4 residenzi: Villa Monsignor Gonzi, Villa Papa Giovanni, Villa Papa Luciani u Dar Zajra Zernie fir-raħal tas-Siġġiewi. Monsignor Michela Zoppardi ippromova kunċetti ta' valur, rispett u dinjità lejn il-persuni b'diżabilità, kunċetti li llum waslu biex il-persuni b'diżabilità f'Malta mhux biss igawdu minn opportunitajiet indaqs, imma wkoll
qed ikunu ta' kontribut siwi lis-soċjetà u lill-Knisja. Monsignor Michela Zoppardi miet fit 13 ta' Mejju 1987 fl-età ta' 77 sena. Il-funeral tiegħu sar fil-Konkatedral ta' San Ġwan li kien maħnuq bin-nies fosthom numru kbir ta' persuni b'disabilità li marru jsellmu għall-aħħar darba lil dan is-saċerdot benefattur kbir ta' Malta. Huwa jinsab mitfun, kif xtaqgħu stess, fid-dar tal-Providenza.